Minkejja li għad għandha 15-il sena, Kylie Magri taf sew xi trid mill-ħajja bil-passjoni tagħha lejn il-kant u x-xewqa lis-sir għalliema tixtieq li l-tfajliet oħra twaslilhom messaġġ biex jgħixu ħajjithom minkejja regoli sessisti mhux miktuba imma imposti mis-soċjetà. Iltqajt magħha wara li waqt break mill-istudju fuq Facebook waslet messaġġ lil tfajliet oħra bħala. Il-messaġġ tiegħi kien li n-nisa m'għandhomx għalfejn dejjem jibqgħu id-dar u jiżżewġu pereżempju joqogħdu jimxu skont kif tgħidilhom is-soċjetà. Jien għalija n-nisa għandhom jagħtu każ lilhom infushom u mhux il-ħadd ieħor. Tispjega li l-ħsieb tagħha huwa grazzi wkoll għall-omma li dejjem rabbieta taħseb mod liberu u lilin mill-istereotipi tas-soċjetà. Indunajt li hemm ħafna nies, mhux ġifieri tfajliet biss anke subien, li jimxu skont jgħidulhom ċertu nies. U għalija nħoss li għandhom almenu jekk ma jiffollowjaw x'għad jaħsbu u jgħidu vera, tipo, m'għandniex għalfejn nagħtu każ in-nies, nista' nagħmel li rrid jiena bħajti. Tgħid li x-xewqa tagħha lis-sir għalliema ġejja wkoll mill-fatt li se tkun qed tgħin lil ħafna studenti fil-futur tagħhom l-istess fix-xena tal-mużika fejn taspira li tibda tikteb ukoll il-kanzunetti tagħha stess. Eventwalment nixtieq nikteb il-mużika ħalli ngħaddi messaġġ u ngħid fuq l-esperjenzi tiegħi tal-ħajja u forsi ngħin il-ħadd ieħor. U hekk kif Kylie bħalissa għaddejja bl-eżamijiet, il-futur tagħha jidher wieħed sabiħ. Hekk kif f'Lulju tas-sena li għaddiet kienet ukoll waħda mill-finalisti tal-Junior Eurovision Song Contest.